Fil-laqgħa li saret fid-Dar Ċentrali nhar it-Tnejn li għadda u li fiha kienet miftema l-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista kien hemm qbil fuq 10 punti. Fil-ġurnal kulħadd kien żvelat li wieħed minnhom hu li għandu jinstab tim ta' persuni fdati li jkunu assenjati membru tal-kabinett biex isegwu passieħ jiġbru tarif dwar il-movimenti tiegħu, l-infiq, il-kuntatti u l-ħajja personali. Tarif minn din il-laqgħa beda jkun żvelat minn One News is-Sibt filgħaxija fejn kien irrapportat kif mira oħra minn dawn l-10 hija li tkun imxekkla l-ekonomija tal-pajjiż u l-ħolqien tal-impjiegi, dan b'mod mill-aktar konxju. Fil-fatt, fil-laqgħa ntqal b'mod ċar li l-Partit Nazzjonalista huwa konxju li din il-kampanja aggressiva jista' jkollha riperkussjonijiet ħżiena fuq l-ekonomija u l-impjiegi. Kif żvela l kulħadd ċentrali wkoll f'din il-kampanja hemm xibka oħra ta' spjunaġġ fejn persuni minn oqsma differenti tal-ħajja fosthom uħud b'impjieg fis-servizz pubbliku ikunu mħeġġa jgħaddu t-tarif lil partit bilan li jużah fil-kampanja aggressiva li se jkun qed jimmonta. Xi ħaġa li mhux ġdida l-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, sistemi simili kienu nkixfu meta l-eks segretarju ġenerali Paul Borg Oliver kien bat email biżball u s-sajf li għadda meta ħarġet fil-beraħ xibka ta' spjuni ta' entitajiet pubbliċi. Xibka mmexxija minn Tonio Fenek li saħansitra kien preżenti għall-laqgħa strateġika ta' nhar it-Tnejn li għadda. Kif żvela One News meta s-Sibt kixef għall-ewwel darba minn kien hemm għall-laqgħa ta' nhar it-Tnejn, l-istrateġija qed titmexxa minn Richard Kakija Caruana, il-moħħ wara Gonzi PN u għal snin twal assistent personali tal-eks Prim Ministru Edi Fenek Adami. Beppe Fenek Adami se jkun wieħed mill-luċuħ ewlenin ta' din l-istrateġija aggressiva. Intant il-leaks mill-Partit Nazzjonalista qed iħassbu mhux ftit lill-uffiċjali tal-istess partit u t-tnejn One News ser ikun qed jiżvela dokument li jipprova dan kollu.